It-tisħiħ tal-lif lil ġenituri li jaħdmu mill-Gvern Laburista b'mod partikolari dawk tal-maternità, il-paternità u anke l-parental leave se jgħinu koll il kull tip ta' negozju la darba il-pis kollu se jkun qed jinġar mill-Istat. Dan ġie enfasizzat waqt żjara li għamlet delegazzjoni tal-Partit Laburista immexxija mis-Segretarju Eżekuttiv Catherine Fenech fil-fabbrika ta' Elija Caterers fil-Ħamrun. Id-delegazzjoni li inkludiet lill-Ministru Byron Camilleri, id-Deputata Rosjenko Tajjar u l-kandidata Jana Borġ de Bono Grek iltaqat u tkellmet mal-ħaddiema tal-kumpanija. Fl-aħħar żmien il-Gvern ħabbar li se jkun hemm żieda ta' 8 ġimgħat fil-lif tal-maternità waqt li dak tal-missirijiet se jirdoppja. Magħhom 6 xhur parental leave li jittieħed b'mod volontarju u jista' jinqasam bejn iż-żewġ ġenituri kif iridu huma. Id-delegazzjoni Laburista ntlaqat mid-direttur ta' Elija Caterers Paolo Borġ Bonaci li jenfasizza kemm kienu żminijiet diffiċli għan-negozji fil-pandemija tal-COVID-19 u mnalla kienet l-għajnuna tal-Gvern Laburista biex ittaffiet it-tbatija. F'kummenti lil One News, is-Segretarju Eżekuttiv Laburista stqarret li l-Partit Laburista dejjem ħadem biex jgħin lin-negozji u l-intrapriżi lokali f'sitwazzjonijiet diffiċli. L-istess se tisir bit-tisħiħ tal-lif lill-ġenituri fejn il-Gvern mhux se jabbi l-ebda piżijiet ġodda fuqhom apparti l-inċentivi kbar li diġà qed jagħtihom. Dawn il-proposti se jerfaħħom il-Gvern ġifieri mhux se jitfa' pis fuq in-negozji u allura huma proposti li huma holistikament qed jgħin lil kulħadd. Kulħadd jaf il-Gvern Laburista x'għamel għan-negozji u xejn. Meta nħarsu daqsxejn lura fi żmien il-pandemija kien il-Gvern Laburista li żamm in-negozji u l-intrapriżi b'saħħithom u baqgħu għaddejjin billi ħareġ il-wage supplements ukoll ħalli ma jitilfux il-ħaddiema.